tajba, grazzi lilkom li naqattu magħna hawnhekk f'waħda mill-isbaħ lokalitajiet ta' pajjiżna l-Imdina. Attività oħra mtella mill-Partit Laburista dejjem skont id-direttivi maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa. Insellem ukoll lilkom li qegħdin issegwuna minn ġo djarkom fuq l-istazzjonijiet One kif ukoll lilkom li qegħdin issegwuna fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Flimkien mal-Prim Ministru illum magħna għandna wkoll il-Ministru għall-Infrastruttura, Trasport u Proġetti Kapitali Ian Borġ kif ukoll is-Sindku ta' Bormla li hija wkoll għalliema Elisin Zerafa Ċivelli. Nsellmilkom u nirringrazzjakom tal-li dalgħodu wkoll ingħaqadtu magħna hawnhekk. Prim Ministru, illum lejlet il-budget kif għaddejjin l-aħħar preparamenti ilna tant nistennew dan il-budget u forsi wkoll tgħidilna t-temi prinċipali li se nkunu qegħdin nistennew għada fil-budget. Insellmilkom, l-ewwel xtaqt nibda billi nagħti l-kondoljanzi tiegħi lill-familja ta' Fredrik Azzopardi li dejjem qistu bħala ħabib tiegħi, niftakar kien ikollna diskursati qosra fil-Parlament u kien dejjem jalaq bl-istess messaġġ sellili għal missierek. Nagħti l-kondoljanzi sinċira lill-familja tiegħu. Il-preparamenti għall-budget ilhom għaddejjin, ħdimna b'mod intensiv f'dawn l-aħħar ġimgħat. Naturalment issa x-xogħol huwa magħluq, xorta bqajna għaddejjin bl-aħħar preparamenti, nibqgħu għaddejjin bihom litteralment sa ħada qabel jinqara id-diskors. Se jkun budget tajjeb. Budget li mhuwiex wieħed li jilqa' għall-pandemija, ma huwa budget li se jfassal il-pedamenti ta' fejn naraw lil Malta tagħna fl-10 snin li ġejjin. Huwa budget li se jkun qed jilqa' għall-pandemija wkoll, għall-mument partikolari. Imma fih, fost oħrajn, bl-enfasi fuq ir-ruħ soċjali ta' dan il-gvern, l-enfasi fuq il-prinċipji soċjalisti tagħna, se nkunu fost oħrajn qegħdin inniedu miżuri illi solitament jiena ċċekkjajt l-ispiża illi tintefaq f'miżuri illi imorru direttament fil-but tan-nies. Normalment, f'kull budget, ninvestu 35 miljun f'miżuri illi jmorru fil-but tan-nies. Did-darba se nkunu qed nonfqu 3 darbiet iżjed. 100 miljun euro li se jmorru fil-parti soċjali ta' dan il-budget li se tkun il-parti b'saħħitha ħafna, imma wkoll f'miżuri li se jinċentivaw il-konsum min-nies li fuq kollox fejn jista' jkun hemm il-qtieħ il-qalb se jdaħħlu tama u serħan il-moħħ. Dak it-tema prinċipali tal-budget tagħna. Serħan il-moħħ, tama u kuraġġ. Budget li kif dejjem naraw taħt il-partit taħt gvern Laburista żgur li se jkun qed jagħti wkoll ħafna lura lill-poplu Malti u Awċi. Matul din l-attività se nkunu qegħdin ukoll nieħdu l-mistoqsijiet tagħkom l-udjenza għal daqstant nistieden lilkom li għandkom xi mistoqsija x'tagħmlu lill-Prim Ministru se nkunu qegħdin nieħdu żewġ mistoqsijiet issa imbagħad iwieġeb il-Prim Ministru. L-ewwel mistoqsija. L-ewwel ħaġa bonġu Prim Ministru, jiena Lenjo Liberato Borġ u nattendi ġewwa l-iskola Giovanni Cormi Higher Secondary School. Bis-saħħa tal-miżuri li jagħmel dan il-gvern, jiena llum nista' nattendi ġewwa l-iskola b'mod fiżikalment u jiena ngħid gburi li qed nattendi ġewwa l-iskola. Ovvjament ma nistgħux ma nsemmux l-affarijiet li jagħmel dan il-gvern fis-saħħa tal-pandemija, il-miżuri li qed isiru fosthom nistgħu naraw nhar il-ġimgħa li nistgħu stedin irridu nilbsu l-maskla mod il-ħin kollu, anka xi noħorġu fit-toroq tagħna. U ovvjament id-distanza soċjali qegħdin naraw anke ġa l-iskejjel tagħna aħna u nisimgħu il-lezzjonijiet. Immur għall-mistoqsija tiegħi, l-affarijiet li saru nhar il-ġimgħa, l-proposti biex ovvjament ikollna aktar miżuri għas-saħħa tal-poplu tagħna kienu biżżejjed u ħajkollna aktar miżuri fil-ġranet il-ġejjin. Grazzi Prim Ministru. Grazzi, nieħdu mistoqsija oħra.
Ċarli Kamilleri, għandi 66 sena, rabti, twilet il-rabat u ngħix il-rabat. Jiena għandi negozju ħattart. Dal-aħħar żmien jew mhux dal-aħħar żmien dilu ħafna biex nasal sa ħattart kont nieħu sija, jew ġieli aktar. U biex nitla' fuq kultant ikun aktar. Grazzi għall-Gvern Laburista, il-proġett tas Centraling naħseb jew qed jgħinna ħafna diġà ħaseb wara x'inhu kull lest. Nixtieq l-assigurazzjoni tal-Prim Ministru li gwart l-ambjent. X'ħajkun il-dak tal-proġett rigward l-ambjent għax huwa ħafna nies huwa dilħin kollu jsemmu l-ambjent u s-siġar u affarijiet. Tista' tispjegana ftit x'l-impatt li ħajkun fuq l-ambjent u fuq il-gwadan ta' dan il-proġett li hu ħafna jidher għal ħafna mir-rabtin? Grazzi tal-mistoqsija tiegħek, Prim Ministru. Eleni, oġek, inti semmejt li jint gburi bik u bizzazax kollha. Ħafna. Il-miżuri dwar il-COVID l-ewwel nett kruċjali li ma nippolitiċizzawx is-suġġett. Din hija materja li qed tolqot id-dinja kollha u l-arżball li tista' tagħmel huwa li tipprova tieħu gwadan politiku minnha. Dan mhuwiex il-mument illi wieħed jipprova jiskorja goals politiċi, imma huwa il-mument fejn aħna niġbdu ħabel wieħed flimkien u bħala poplu wieħed, bħala pajjiż wieħed naraw illi lil Malta u lil Għawdex li tant inħobbu, lil poplu tagħna li tant inħobbu, noħorġuhom minn dan il-mument b'suċċess. Dan il-gvern huwa gvern li huwa affukat. Iffukat fuq żewġ prinċipji ewlenin li jżomm bilanċ u mhuwiex bilanċ faċli li żommu bejn li żomm l-ekonomija għaddejja b'mod b'saħħtu l-ekonomija tfisser il-ħobża ta' kuljum ta' eluf, għexieren ta' eluf ta' ħaddiema li għandna f'pajjiżna. Dik tfisser l-ekonomija. Tfisser in-negozji tagħna, tfisser il-ħwienet, l-istabbilimenti kollha kummerċjali li żomm dawk b'saħħithom u fl-istess waqt b'ebda importanza anqas imma fuq l-istess livell li żomm is-saħħa tan-nies ippreservata b'mod mill-aktar tajjeb. Dan huwa bilanċ delikat, mhux faċli biex iżommu. Pajjiżi kollha madwar id-dinja għandhom din id-dilemma. Jagħmlu miżuri imma titiżomm dejjem dan il-bilanċ preċiż. U ħadd m'għandu l-formula perfetta. Ħadd m'għandu l-bakketta maġika. Dil-ġimgħa kelli l-opportunità niddiskuti s-suġġett fit-tul ma' 26 mexxej ieħor tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u kollha għandhom l-istess sentiment. Mill-Ġermanja, l-Iżvezja, il-pajjiżi kollha jagħmlu miżuri jew inaqsu miżuri jew jiddeċidu li ma jagħmlux miżuri, imma kollha jafu li jridu jżommu dal-bilanċ tant importanti. Ngħid li pajjiżna kellu suċċess fil-kontroll tal-pandemija. Kien hemm affarijiet li stajna nagħmlu aħjar, ngħid il-iva. Kien hemm affarijiet li stajna nagħmlu b'mod differenti, iva. Però ħadd ma kellu il-vantaġġ illi kellna xi manual li stajna nimxu fuqu, li kellek proċedura stabbilita, taf minn qabel x'ġej u tittamel hekk u hekk. Ħadd ebda mexxej dinji ma kellu dan il-manual li fuqu seta' jimxi. U meta issa numru ta' xhur oħra nagħmlu l-analiżi, jien nemmen illi pajjiżna se jkollu ċertifikat tajjeb ħafna ta' kif mexxejna, ta' kif minkejja tbassir. Infakkar id-tbassir li kellna fi Frar u Marzu li għadda. Tbassir li waħxek, ta' mwiet li kellna. Mhux mijiet, mhux se nsemmiha ċifra, imma kienet fl-eluf. Kienet fl-eluf. L-statisticians uffiċjali tal-gvern jgħidulna li se jkollna eluf ta' nies mejta. Irreżistejnieh dak id-tbassir. Ħdimna biex ma jimmaterjalizzax. U sal-lum nista' ngħid li kellna suċċess. L-istess dwar ir-rata tal-qatt. Id-tbassir hemmhekk kellna tbassir li jimxi sa 50,000 persuna qiegħda. Ħdimna u mhux talli ma kellniex dik il-figura ta' qatt, talli llum qegħdin nerġgħu innaqsu r-rata ta' qatt f'pajjiżna.
pajjiżi fiż-żona euro li għandhom il-qatt tiela l fuq u f'pajjiżna bid-direzzjoni l-kontra. Innaqsu ir-rata tal-qatt f'mument ta' pandemija. Dak huwa s-suċċess ta' dan il-gvern. U għal daqstant nerġa' mmur għall-ewwel messaġġ. Ma nippolitiċizzawx is-sitwazzjoni. Ma nippruvawx niggwadanjaw punti politiċi billi nagħmlu ħsara lill-ekonomija tal-pajjiż f'dan il-mument kruċjali. Ejja niddibattu kull tema politika, m'għandi ebda diffikultà li niddibatti kull suġġett politiku. Mhux f'dan il-mument. F'dan il-mument kulħadd trid ikun dixxiplinat flimkien, responsabbli, dak kienet it-tema wara l-miżuri li nidejna nhar il-ġimgħa. Ir-responsabbiltà ta' poplu wieħed li flimkien irridu nerfgħu biċċa bħala parti minn din is-soċjetà, ngħadru lil xulxin, nieħdu ħsieb il-vulnerabbli tagħna, nieħdu ħsieb lill-anzjani tagħna partikolarment, nieħdu ħsieb lil xulxin. Dan hu l-mument fejn nieħdu ħsieb il xulxin. L-altruiżmu li aħna verament nuru li għandna qalb, li għandna ruħ li nħossu għal xulxin u nemmen li bekk nistgħu nimxu il-qoddim. Nkomplu bit-temi importanti l-edukazzjoni li semmejt tajjeb inti, kruċjali għall-iżvilupp soċjali, ekonomiku u akademiku ta' pajjiżna. U diversi temi li tant huma importanti f'dan il-mument. Biex niġi għat-tieni domanda, l-infrastruttura tal-pajjiż. Għandek żewġ modi kif tħares lejn l-infrastruttura. L-infrastruttura mhix biss it-toroq tal-pajjiż, hija diġitali, hija l-infrastruttura medika, hija s-servizzi. Hemm żewġ metodi nafu li il-pajjiż żdiedet il-popolazzjoni tiegħu, żdiedu n-numru ta' ħaddiema barranin. Is-soluzzjoni mhijiex illi tgħid inwaqfu ħaddiema barranin milli jiġu jaħdmu f'pajjiżna, nafu illi il-negozji tagħna, l-istabbilimenti kummerċjali, il-fabbriki tagħna għandhom bżonn il-ħaddiema barranin. Mela s-soluzzjoni mhijiex li inti tgħid ħanagħmel konferenza fuq il-ħaddiema barranin. Jew li ngħidu ma nġibux iżjed ħaddiema barranin. U niddistingwi b'mod ċar bejn il-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari dik hija suġġett u l-kwistjoni tal-ħaddiema barranin. Fosthom dawk il-ħaddiema barranin li ġejjin mill-familja Ewropea tagħna, minn stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Hemm distinzjoni ċara u s-suġġetti ma jistgħux jitħaltu ma' xulxin. U l-pożizzjoni tal-gvern hija kompletament distinta minn kategorija għall-oħra. Imma x'tagħmel inti tgħid il-ħaddiema barranin ma rridukomx f'pajjiżna li mhumiex mixtieqin f'pajjiżna, di tkun riċetta għad-diżastru. Ir-riċetta li tant ġabet ġid ekonomiku f'pajjiżna li tispara fuqha ma tagħmilx sens. Irridu naħdmu bil-kontra, ma rridux nkunu insensittivi u ngħidu illi żieda fil-popolazzjoni tagħna ma ġabitx pressjonijiet, iva ġabet pressjonijiet addizzjonali, kif tilqalihom? Billi saħħaħ l-infrastruttura. U l-infrastruttura mhijiex kif għadt aktar qabel it-toroq biss dik hija kruċjali, importanti, imma hija x'qed naraw aħna bħala l-infrastruttura. L-infrastruttura fl-iskejjel tagħna. Inaugurajna ftit tal-ġranet ilu skola ġdida li timmeraviljak l-livell tagħha f'San Pawl il-Baħar. L-infrastruttura diġitali. Se inauguraw it-tieni fiber optic cable bejn Malta u Għawdex. L-infrastruttura industrijali, investiment 400 miljun hemmhekk. It-toroq, Marsa Junction issa jispjega wkoll li dwarhom, is-Central Link, il-housing soċjali għal Maltin u l-Awċin. Fl-ewwel leġislatura kellna prioritajiet oħrajn. Illum qed impattu fej ma investejniex biżżejjed fil-housing soċjali għall-Awċin u għall-Maltin u housing affordabbli għall-poplu tagħna. Illum qegħdin impattu bi proġett wara l-ieħor. Proġetti biex minn skart noħolqu riżorsa, biex mill-iskart noħolqu enerġija. Proġett li se jqarreb nefqa ta' madwar 9 biljun euro, viċin in-9 biljun euro. Dak huwa l-mod kif tħares lejn l-affarijiet, mhux li tagħmel konferenzi fejn titkellem u ma tiddeċidi qatt, id-deċiżjonijiet aħna noħduhom. L-ambjent, it-tħaddir madwar pajjiżna kollu. Il-benefiċċju ambjentali li Central Link Project fost oħrajn se jħalli fl-ambjent billi jitnaqqas it-trab fl-arja, billi jitnaqsu l-emissions li jħallu il-vetturi, dak huwa l-mod kif titħares lejn il-pajjiż.
Dawk huma d-deċiżjonijiet li ħadna bħala gvern u fadal ħafna x'nieħdu. Imma id-deċiżjonijiet noħduhom u llum qed inkomplu nniedu l-pedamenti ta' Malta tagħna għal 10 snin li ġejjin. Grazzi, Prim Ministru. Ministru, ħanorbot ftit mat-tema tat-tieni domanda. Narawk tħabbar diversi proġetti infrastrutturali, kemm tara li dawn il-proġetti infrastrutturali huma verament effettivi biex innaqsu traffiku. U kif ukoll qed tara li l-infrastruttura, l-iżvilupp infrastrutturali u l-ambjent jimxu 8 feet. Grazzi, Brioni, bonġu, Prim Ministru, Ellison u sħabna kollha hawnhekk. Permetti qabel net insellem żewġ persuni, waħda għal-qalbna l-koll, speċjalment għal-Prim Ministru. Il-mara tiegħu u nawgurawla felu snina. U tieni persuna missieri illi jalqu wkoll fl-istess ġurnata u iktar il-qudiem li naqgħad miegħu jkun l-għalqa bħalissa jaħdem ir-raba u mdawwar bla safar tal-għana tiegħu għaliex dak u l-gost tiegħu. Il-mistoqsija dwar is-Central Link u l-proġetti infrastrutturali. Naħseb illi dan il-proġett li tant kien diskuss ifakkarni fi kwotazzjoni illi kien qal il-Periddu minn Komintov. Kien qala f'kuntest differenti u kien qal għal ġid tal-pajjiż u l-poplu tagħna jiena lest nirfes il-kallijiet kollha li jkun hemm bżonn. U għaliex qed ngħid hekk, ma kienx qed jitkellem fuq l-infrastruttura, ma huwa prinċipju illi huwa validu across the board. U għaċċenna lih il-Prim Ministru, d-deċiżjonijiet, aħna rridu nieħdu d-deċiżjonijiet. Aħna nqumu fil-għodu u nieħdu pjaċir, ngħid għalija nieħu pjaċir. Illi xogħli bħala Ministru huwa li nqum fil-għodu u nieħu d-deċiżjonijiet flimkien ma' sħabi bid-direzzjoni tal-Prim Ministru biex nagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies. Dan huwa proġett illi kien pjanat mill-Prim Ministru Borċ Olivier. 60 sena ilu. 60 sena ilu. Huwa proġett illi jiena kont labt id-direzzjoni jew aħjar l-approvazzjoni illi nimplementaħ tal-Prim Ministru dak iż-żmien Muscat u se jinawgurah il-Prim Ministru Robert Abela. 60 sena. 60 sena. Għaliex is-sens komun illi forsi kellu bla dubju ta' xejn dak iż-żmien Borċ Olivier kien illi t-traffiku ma tgħaddihx minn ġol l-pjazzett u minn ġol toroq dojoq fejn hemm in-nies jgħixu tgħaddih fit-tarf tal-komunità. Però matul iż-żmien kellek amministrazzjoni wara l-oħra, ministru wara l-ieħor illi jiddejqu jieħdu d-deċiżjoni biex ma jirfsu l-kallu ta' ħadd. Issa jiena mhux għax gostu pjaċir tagħna, preferibilment tara li kulħadd ikun kuntent, però mbagħad inti qiegħed f'dan is-siġġu biex tiddeċiedi u tara li l-aħjar deċiżjoni fl-interess tal-ġid komuni tkun meħuda. U bi pjaċir nirċievi messaġġi illum il-ġurnata u jgħiduli għada lanqas 3 stiet l-ewwel fażi minn 3 u mir-Rabat sal-Belt flok tieħodli 50 minuta tieħodli 15-il minuta. Dik taf xi tfisser Brioni. Tfisser illi dak il-ħaddiem qed iqatta' nofsija iżjed filgħodu ma' tfal tiegħu. Jew nofsija iżjed filgħodu mal-ġenituri tiegħu. Il-kwalità ta' ħajja. Il-ħin illi wieħed jista' jqatta' mal-eżis tiegħu. Dik tfisser ukoll illi inqas fuel illi l-vettura tkun qiegħda tuża. U kif qal il-Prim Ministru, inqas emissjonijiet. U allura l-infrastruttura tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies anke fuq livell ambjentali. Dan huwa proġett illi ġala darba jkun lest ser ikun hemm iżjed ħdura iktar siġar fih milli kien hemm qabel inbeda l-proġett. Imma forsi fuq il-benefiċċji irridu nibqgħu nispjegaw u nibqgħu anke inxandru għaliex ikun hemm min ma jogħġbuhx dawn id-deċiżjonijiet, ikun hemm min irid jiġġustifika l-inkompetenza tiegħu fil-passat. Il-fatt li ma ħax id-deċiżjonijiet, il-fatt li ma għamilhomx. Il-proġett ta' Central Link imma huwa wieħed minn ħafna. Fis-sigħat li ġejjin illum ser jinfetħu 3 flyovers oħra fil-proġett tal-Marsa Junction sabiex jitkomplew
il-flyovers illi diġa qed nużaw u allura jiġu finalizzati u ftit tal-ġranet oħra, Prim Ministru permetti li neħodlok nofsija jew sija mill-ħin tiegħek sabiex niftħuhom is-seba' illi huma. Is-seba' illi huma. Għal xieren ta' snin kienu jgħidu hemm bżonn isir xi ħaġa qudiem iċ-ċimiterju. Hemm bżonn naraw x'se nagħmlu. Fin-97 Gvern Laburista kien għamel traffic lights. Kien jaf illi dawk huma miżuri temporanji, servew għal ħafna snin. U kellu jkun jerġa' Gvern Laburista illi jiftaħ dan il-kurutur daqsant importanti għan-nies tas-Sawt sabiex ikunu jistgħu jivvjaġġaw lejn djarhom il-post tax-xogħol, il-postijiet tad-divertiment tagħhom bl-inqas inkonvenjent possibbli. U iwassalni għal proġett ieħor kemm smajna fil-passat fuq il-mini ta' Santa Luċija. U jiena 3 snin ilu, ġifieri issa mhux 20 ta' snin, 3 snin ilu, l-esperti kienu qalu li meta nlestu l-proġett tal-Marsa, nibdew il-proġett ta' Santa Luċija. Jiena qedtilhom isma', jiena tajt ir-responsabilità issa. Forsi għandna nagħmilha ftit tal-preżuntus. Għaliex ma nagħmluhomx flimkien? Għaliex għandna ngħaddu l-martirju lin-nies tas-Sawt darbtejn f'dak li għandu x'jaqsam traffic management u minn hemm bdiet l-isfida li naqduhom flimkien. U iva, Prim Ministru, meta ser noħodlok sija mill-ħin tiegħek biex fil-ġranet, mhux ġimgħat, mhux xhur, ġranet li ġejjin niftħu 7 flyovers se jinfetħu wkoll il-mini ta' Santa Luċija. Aħna ma ddejjeqniex nieħdu d-deċiżjonijiet u l-ewwel 8-9 xhur tal-Prim Ministru Robert Abela juru biċ-ċar illi l-deċiżjonijiet preċipitaw. Dar ir-raġel ma waqafx jieħu d-deċiżjonijiet mill-ġurnata li daħal u kull natura ta' deċiżjonijiet. U dik tfisser ħafna, dik tfisser li l-poplu jista' jserraħ rasu illi għandu persuna diligenti, persuna onesta, illi tieħu d-deċiżjonijiet fl-interess tagħhom. U hekk għamilna anke fi proġetti oħra, ftit passi minn hawnhekk erix hemm triq illi ser tikkollassa. Ma li bdejna xogħliet ikkollassat. Is-sigurtà tan-nies. Ftit passi l-vot minn hawn. Il-Mall ta' National Park daqs 60 ground tal-futbol. Id-deċiżjoni li fabbrika tal-konkrit mitluqa ġo nofs ta' qali għal 20 ta' snin ikollna d-deċiżjoni nieħduha għal ixija tal-poplu u fi ftit ta' xhur oħra intuha lin-nies biex igawduha spazju miftuħ importanti. Dawn huma deċiżjonijiet. Sekonda waħda fuq l-infrastruttura f'dak li għandu x'jaqsam l-ekonomija tagħna. Jiena matul l-ewwel sentejn ta' din il-leġislatura kont inħobb nitkellem dwar kif l-infrastruttura ta' pajjiżna qiegħda tiġi upgraded, qiegħda tittejjeb. Mhux għaliex l-ekonomija sejra ħażina. Inti ħafna drabi jkollok gvernijiet kif kien għamel il-Partit Nazzjonalista fl-2008 illi joħolqu proġetti infrastrutturali għaliex l-ekonomija tkun sejra ħażin. Imma is-suċċess ekonomiku tagħna fl-aħħar 7 snin ġie minkejja l-infrastruttura u mhux minħabba l-infrastruttura tajba li kellna. Ħafna drabi inti tinvesti fl-infrastruttura illi kien qed jirreferi għall Prim Ministru mhux biss it-toroq, l-ajruporti, il-portijiet, it-toroq, l-infrastruttura oħra medika, edukattiva. U mbagħad dik iġġib ix-xogħol, toħloq ix-xogħol minnu nnifsu u tkabbar l-ekonomija. Aħna bil-kontra, aħna l-ekonomija kienet sejra tajba grazzi għall-laqal tal-gvern. Imma kellna infrastruttura antika, infrastruttura li nistħu minna. U allura kienet sfida li ninvestu fl-infrastruttura. Mentri kellna wkoll sfida ta' min jista' jagħmel dak ix-xogħol għax il-Maltin kienu diġà f'xogħlijiet iktar importanti. Il-Maltin rridu jitilqu milli jibnu il-ħitan tas-sejjieħ fit-toroq tagħna, rridu jitilqu milli jaħdmu lejl u nar fil-kostruzzjoni. U għalhekk il-Prim Ministru aċċenna għal ħaddiema barranin illi għenuna ntejbu l-infrastruttura tagħna f'dawn l-aħħar snin. Però issa iktar minn qatt qabel u jiena konvint illi anke il-budget li se jkun preżentat għada. Ħafna drabi ngħidu l-ewwel budget tal-Prim Ministru Robert Abela. Mhux veru. Matul il-pandemija l-Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern tiegħu preżentajna numru ta' inizjattivi fil-forma ta' budgets sabiex illum il-ħaddiema għadhom fix-xogħol, in-negozji għadhom miftuħa u l-familji tagħna għadhom qegħdin igawdu kwalità ta' ħajja tajba. Però għadha għandna l-ewwel budget formali
illi jkun ippreżentat dejjem fix-xahar ta' Ottubru. U jiena konvint illi l-infrastruttura bħal setturi oħra ma rridx nitkellem biss fuq l-infrastruttura, ma l-infrastruttura ħad tkun mutur ewlieni li tkompli tixpruna x-xogħol f'pajjiżna, tixpruna x-xogħol għal min irid jaħdem fl-infrastruttura, il-Maltin li jridu jaħdmu fl-infrastruttura. Imma fuq kollox ukoll tagħti t-tama. It-tama li hemm proġetti għaddejjin, it-tama li dawk il-proġetti ħajservu biex intejbu il-ħajja tagħna. U allura jiena nħares il-qudiem għal dak li se jkun imħabbar għada. Minuta waħda. Taqbżux fuqi malli nibda, ħallu nispiċċa l-argument. Il-bieraħ il-Milan labu kontra l-Inter. Irbaħna wara ħafna snin. U nixtieq nagħmel daqsxejn ta' xebħ bejn il-futbol u dak illi aħna nħobbu, aħna hawnhekk. Forsi mhux kull min qed jarana jħobb il-politika, ma aħna nħobbu l-politika. X'nemmnu l-politika hija servizz. Jilgħab it-tim tiegħek u tibda tikkummenta. Ikollok xi chat group jew tkun qed taraħħa ma' grupp ta' ħbieb. Aħna coach għandna l-Milan għandna Stefano Pioli bħalissa. Anka meta jiġi coach ġdid, kulħadd jikkummenta it-tajjeb u l-ħażin tiegħu. U għandna players tajbin, players ta' esperjenza u min jgħidulhom xjuħ bħal Ibrahimovic u players tajbin jippromettu. U mbagħad għandek is-supporters. Kulħadd irid jgħid tiegħu. U għax ma bidilx l-Ibrahimovic m'għadux jiflaħ logħba, u Ibrahimovic tibdlux għax jiflaħ sħiħa l-logħba, u liħor jgħid għaliex biddilt il dak u għax daħħalt il dak flok liħor. Ma mbagħad hemm il-coach. Il-coach jieħu d-deċiżjonijiet. U inti bħala supporter tħalli f'idejn il-coach. Bħala player tħalli f'idejn il-coach. U rispettivament il-min wieħed jissapportja din tixbieħa tal-futbol nistgħu nagħmluha wkoll għall-partit tagħna. It-tim huwa l-Partit Laburista. Il-players huma id-deputati u l-coach huwa Roberta Bela. Aħna nemmnu li kulħadd jista' jiddiskuti, però fl-aħħar mill-aħħar anke għaliex l-iktar punt importanti li huma l-players huma maquda u jaċċettaw il-bidliet kollha, isiru kif isiru, jisiru x'kien isiru, inħallu f'idejn il-coach, ħallieħu d-deċiżjonijiet li jkun qiegħed jara li huma fl-aħjar interess tal-partit imma ħna għandna obbligu ikbar għax aħna din fil-gvern tal-pajjiż u nħallu f'idejn il-coach sabiex ikompli irebbaħna. U allura nawgura Miriam, Clyde, nirringrazzja lil kull min kien ta' servizz. Prosit Prim Ministru, kompli biddel, kompli ġeddidna għaliex iva aħna rridu nkomplu nirbħu u rridu nkomplu nservu lil dan il-pajjiż tagħna. Grazzi. U bla dubju li dik hija s-saħħa tal-Partit Laburista li għandu grupp ta' deputati flimkien mal-Prim Ministru u ħafna nies wara li qed jaħdmu fil-gvern, jaħdmu fil-partit ukoll sabiex pajjiżna jibqa' sejjer dejjem il-qoddim. Niftaħ issa nerġa' l-mistoqsijiet min-naħa tal-udjenza tagħna, mistoqsija hawnhekk quddiem jekk jogħġbok Pier. San Ġwan, għandi ġiġdi tfal u għandi 4 naputijiet, nannat 4. Il-mistoqsija tiegħi hija din. Wara li bdiet il-COVID, il-ħaddiema xi ftit jew wisq parti minnhom għall-inqas ħadu daqqa l-isfel. Però bil-riġenerazzjoni u miżuri oħra tat nifs il-ħaddiema biex setgħu baqgħu għaddejjin. Però il-biża għadha hemm u l-futur bħalma jaf kulħadd huwa inċert. Bħal pereżempju bħal għada il-jum tal-budget. Tista' tini serħan tal-moħħ illi se jolqotna tajjeb biex nofru futur aħjar u ambjent aħjar għall-eżistana. Grazzi. Mistoqsija oħra? Insellimlek, Prim Ministru,
Jiena Franċiska, tfajla Awċija, noqgħod Għawdex, naħdem Għawdex fil-qasam edukattiv u tista' tgħid li ħajti hija bbażata ġewwa Għawdex, bażikament bħalissa. Nafu li qabel il-pandemija Għawdex kien mutur ekonomiku b'saħħtu. Naturalment, f'dawn l-aħħar ftit xhur b'saħħa tal-miżuri li ttieħdu l-ekonomija rnexxiela tibqa' tiġġenera. Però issa taħseb illi l-iżvilupp f'Għawdex jista' jkompli jikber u aħna żgħażagħ se jkollna futur sabiħ jew Għawdex ġej kif qed jgħidu bħala gżira tal-anzjani u tal-irtirati. Grazzi. Grazzi, Prim Ministru, fidejk. Rose, garanzija illi il-budget ta' għada se jkun wieħed ta' tama, ta' kuraġġ u fuq kollox serħan il-moħħ. Serħan il-moħħ li l-kwalità tal-ħajja tan-nies se tkompli titjieb. Jien m'iniex kuntent li ngħid il-kwalità tal-ħajja tan-nies ma tmurx lura, li trid tkompli titjieb minkejja il-pandemija. Mhux se nħallu l-pandemija tnaqqas il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U dak se tkun it-tema ewlenija tal-budget ta' għada. Kif qalin, mhux qed inħossni se jkun l-ewwel budget tiegħi, dan hu r-raba' wieħed. Diġà nidejna 3 pakketti finanzjarji b'saħħithom, partikolarment it-tielet wieħed, illi żammew lil pajjiż għaddej f'normalità. Insemmi il-weight supplement. Li nagħti garanzija mhux se jieqaf għada, iżda se jitkompla. U se jitkompla mhux għal ftit ġranet. Għaliex nafu li Rose inti rid ikollok isserħan il-moħħ illi meta fl-aħħar tax-xahar jasal il-kont tal-kera, meta fl-aħħar tal-ġimgħa tmur tagħmel ix-xirja, meta jasal il-kont tad-dawlu l-ilma, int m'għandux ikollok l-inkwiet li m'għandekx ġobb li jiżguralek flus biex tħallas dawk il-kontijiet. Għalhekk għamilna l-weight supplement biex nagħtu serħan il-moħħ lil ħaddiema tagħna, lil min ħaddimhom ukoll. Illi il-parti medika, il-parti tal-pandemija hija xi ħaġa li m'għandniex kontroll fuqha. Jiġifieri m'għandniex kontroll fis-sens li huwa virus li qiegħed hawnhekk. Imma kontrollajna s-sitwazzjoni b'mod tajjeb ħafna. Imma dik hija xi ħaġa illi medika u ma tistax tgħid int millum għal għada ħaneqret il-virus, dik hija xi ħaġa li tmur lil mill-kontroll tal-bniedem. Imma kif tilqalih hija xi ħaġa fil-kontroll tagħna. X'miżuri tniedi biex iżżomm il-fiduċja tan-nies b'saħħitha, dik hija fil-kontroll tagħna. Li inti f'mument taqtih il-qalb iddaħħal il-fiduċja u l-kuraġġ lin-nies, il-pożittività, dik hija fil-kontroll tagħna. U hekk għamilna aħna, mhux qed naqtaw qalb in-nies, mhux qed indaħħlu l-biża' fin-nies, hemm min irid tiddaħħal il-biża'. Aħna ndaħħlu l-kuraġġ b'sens ta' responsabbilità, b'kawtela. Importanti li nkunu saqajna mal-art. Li l-messaġġ li ngħaddu il-ħin kollu jkun wieħed kawt ta' responsabilità, imma li wkoll indaħlu l-ottimiżmu fin-nies li iva. Għada aħjar jiġi. U sakemm jasal għada aħjar, kulħadd se jkollu serħan il-moħħ li l-għajxin tiegħu, il-ġob tiegħu huwa preservat. M'għandkomx inkwiet bix-xogħol tagħkom. Bl-inkam m'hemmx inkwiet. U l-budget ta' għada se jkompli jagħti dak is-serħan il-moħħ dawk il-garanziji. Garanziji tant importanti li inti taf li l-għajxin tiegħek garantit. U x'se jkunu t-temi ewlenin ta' dan il-budget? Diġà tkellimt ftit dwarhom aktar qabel, imma hemm 3 prinċipji ewlenin li xtaqt illi nitkellem dwarhom għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiddefinixxu dak li dan il-gvern jemmen fih. Ir-ruħ soċjali. Gburi li għandi prinċipji soċjalisti. Il-budget ta' għada se jkun qiegħed iwieżen lil dawk li l-aktar għandhom bżonn fis-soċjetà tagħna. Lil min seta' waqa' lura. Dik tfisser ir-ruħ soċjalista li inti tħares tipproteġi lil dawk li l-aktar għandhom bżonn. Fosthom il-pensjonanti tagħna. Illi f'dal mument l-iktar li qed iħossuhom f'sitwazzjoni vulnerabbli u hemmhekk il-messaġġ li jrid joħroġ mill-budget ta' għada jrid ikun wieħed. Li l-ewwel nett aħna qed nifhmu
is-sitwazzjoni tal-pensjonanti kollha tagħna. Imma nagħtuhom messaġġ ta' kuraġġ. Messaġġ ta' kuraġġ. Illi din hija soċjetà ħanina, gvern ħanin, gvern li jieħu deċiżjonijiet. Imma fl-istess waqt huwa ħanin. Laqatni kumment li għamlet il-bieraħ il-Prim Ministru, li marret naturalment tajjeb ħafna fi New Zealand, il-bieraħ fl-elezzjonijiet, li għamlet li batet messaġġ. Qalet inti ma jfissirx li għax tkun ħanin ma jkollokx kwalitajiet ta' leadership b'saħħithom. U dak hija xi ħaġa li verament nemmen fiha. L-ħniena man-nies li tgħader lin-nies li tħoss għan-nies imma fl-istess waqt imbagħad li tkun dixxiplinat fid-deċiżjonijiet li tieħu. It-tieni prinċipju li se joħroġ mill-baġit tagħna li nsaħħu x-xogħol. Ix-xogħol tant importanti għall-bniedem. Li nħallu l-businesses tagħna bis-serħan il-moħħ illi jistgħu jibqgħu għaddejjin u lil ħaddiema li l-inkam tagħhom se jibqa' dieħel. L-iskema tal-vouchers illi nidejna fl-aħħar pakkett finanzjarju. Suċċess b'saħħtu immens. Mhux biss fil-fatt li ntefqu dak il-vouchers, imma fil-konsum addizzjonali illi ġie reġistrat bihom. Għada, naf li mhux suppost nħabbar, imma se nagħmlu round ieħor ta' vouchers. U dan għalhekk kellna f'dawn l-aħħar ġranet iltqajna mas-setturi tista' tgħid kollha fis-soċjetà tagħna min għandu restaurants, min qasam tad-diżabilità, setturi li jvarjaw, setturi kollha tas-soċjetà tagħna. Smajna lil kulħadd u l-idejat li ħadna implementajna diversi minnhom. Għax dan hu gvern li jisma', gvern li huwa viċin in-nies, u għalhekk l-importanza li nibqgħu viċin in-nies. U l-idejat li smajna f'dal aħħar ġranet għada jkunu implementati fil-budget, f'budget fument uniku. Budget li jiddefinixxi kemm dan il-gvern huwa b'saħħtu u ffokat anka f'mument bla preċedent tad-dinja kollha. U t-tielet prinċipju huwa dak li nsaħħu l-ekonomija tagħna b'mod sostenibbli u nibqgħu mexxin il-qudiem. Mhux se jkun budget li jħares lura, imma budget li jħares lejn 10 snin li ġejjin. Mhux budget biex nilqgħu għall-kriżi, imma budget li se joħodna lejn id-direzzjoni li l-koll kemm aħna qed naraw li pajjiżna għandu jimxi fiha. Għaldaqstant gburin ħafna b'dan il-budget li seta' kellna u ngħidu ejja nagħmlu budget ta' austerità għax il-ġbir tat-taxxi naqas u l-inkam tal-gvern naqas, stajna għadnek. Bil-kontra, se nerġgħu ninvestu fin-nies u nagħtu kuraġġ lin-nies. U biex niġi għad-domanda tiegħek, Francesca, għawdex li tantu għal-qalbi. Imma għawdex ma titkellimx dwaru u ma timplementax. L-iskemi li nedejna, irnexxilna noħolqu turiżmu intern f'għawdex li nafu li ġie impattat għawdex, forsi iktar minn Malta, għaliex dipendent immens fuq it-turiżmu. Il-vouchers hemmhekk illi nidejna kellhom impatt b'saħħtu ħafna għaliex jiġġeneraw konsum intern u ipproteġew ħafna impjiegi. Il-vouchers, il-wage supplement, ipproteġa eluf ta' impjiegi f'għawdex. L-investiment fl-infrastruttura diġitali semmejtu aktar qabel, it-tieni fiber optic cable. Dak huwa li rridu minn għawdex. Li nkomplu nsaħħu l-infrastruttura f'għawdex li nemmnu li għawdex fih innifsu ma jkunx kif semmejt inti biss gżira fejn wieħed jirtira, le. Irridu definittivament nipproteġu l-karatteristiċi ta' għawdex. Anka biżvilupp li jkun wieħed sostenibbli u li jagħmel sens għal gżira Awċija. Imma ma nistgħux nqisu għawdex biss post fejn inti tirtira, anzi, bil-kontra jien nemmen li għawdex għandu ikun mutur fit-tisħiħ tal-ekonomija ta' pajjiżna. Għamilna din is-sena kabinett minn ġewwa għawdex fejn nidejna l-viżjoni tagħna x'naraw għal għawdex tagħna li tant inħobbu. Il-links bejn Malta u Għawdex, it-trasport bejn Malta u Għawdex, il-link permanenti. Mhux li wieħed jittituba, hemm mozzjoni parlamentari
li titkellem mod ċar fuq x'għandha tkun il-pożizzjoni ta' link permanenti bej Malta u Għawdex. Kif hemm min qed jarġa' jdaħħal id-dubju jittituba. Pożizzjoni hija waħda ċara u dik hija id-direzzjoni tal-gvern. Għax gvern li jiddeċiedi, gvern li f'Għawdex jara potenzjal enormi. Gvern li jemmen fiż-żgħażagħ Ħawċin, li jrid jagħti opportunità liż-żgħażagħ kollha Ħawċin ta' għażla. Jekk inti żagħżugħ Ħawċi u tixtieq taħdem u tistudja f'Malta, għandek dik l-għażla. U dik l-għażla nagħtu r-riżorsi kollha biex niffaċilitawha. Imma jekk int żagħżugħ Ħawċi, imprenditur Ħawċi, li tistudja Għawdex, tinvesti f'Għawdex, taħdem f'Għawdex, għandu jkollok l-opportunitajiet kollha biex tagħmel dik l-għażla wkoll. U għaldaqstant iva, Għawdex qiegħed fuq net tal-prijoritajiet tagħna bħala gvern. U nagħti l-kelma tiegħi u mhux biss il-kelma illi nibqgħu noħolqu minn Għawdex ġawra li tant aħna kburin biha bħala pajjiż. Grazzi, Prim Ministru. Ellison, ħafna forsi jafuk bħala s-Sindku ta' Bormla, iżda inti wkoll għalliema u wkoll bħalissa tmexxi wkoll Learning Support Center. Nisimgħu ħafna fuq l-online learning, speċjalment dan l-aħħar minħabba l-pandemija li ħakmet lid-dinja. Però jista' l-online learning jieħu post it-tagħlim fiżiku fl-iskejjel tagħna u kemm taħseb li edukazzjoni ta' kwalità tajba minn età żgħira tista' l-qudiem tgħin liż-żgħażagħ u l-adulti ta' għada. Grazzi Brioni, nselmilkom l-għodwa tajba lilkom preżenti li qed isseguna, Ministru Ian Burch, Prim Ministru. Inselmilkom. Iva, jiena kont se nibda bil-mawra tiegħi illum minn Bormla minnaħa t'isfel ta' Malta sakemm wasalt hawn, imma biex nirrispondi il-mistoqsija tiegħek dwar l-edukazzjoni. Brioni, Iva, nfakru li kienu gvernijiet laburista li ġabu l-edukazzjoni bxejn għal uliedna kollha. Huwa f'dan iż-żminijiet tan diffiċli li napprezzaw u nistgħu nfissru u nispjegaw x'jiġifieri edukazzjoni bxejn għal uliedna għaliex fil-waqt li l-gvern għaliex ħaseb kien bil-għaqal, mexxa b'mod bil-għaqal u faddal għal meta jiġi bżonn, il-ġenituri tal-uliet Maltin u Ħawċin ma ħallsu xejn ekstra sabiex it-tfal tagħhom f'dawn iż-żminijiet diffiċli setgħu imorru lura l-iskola għan-normalità, jekk nistgħu nsejħula normalità fl-iskejjel tagħna fil-waqt li l-awtoritajiet qegħdin jieħdu ħsieb dak kollu l-ispejjeż kollha li jinvolvu dan kollu sabiex it-tfal tagħna waqt li qegħdin jitgħallmu jgħixu f'ambjent san, nadif u ta' serħan il-moħħ għall-ġenituri tagħna. U kien gvern laburista wkoll li wettaq dan kollu bidliet għaliex jemmen fiż-żgħir, jemmen u għandu ruħ soċjali. U biex nerġa' lura l-mawra tiegħi kif tlaqt minn Bormla illum u wasaltaw u għaddejt minn Bormla. Mill-Marsa, ftakart fil-weda li Partit Laburista kien għamel qabel l-2013 qabel irridni fidejh kien wiegħed li n-naħa t'isfel ta' Malta se jingħata priorità u se nieħdu ħsieb in-naħa t'isfel ta' Malta. U l-proġett ta' Baċir numru 1 ifisser ħafna iktar mill-proġett innifsu għaliex ġab bidliet li ifissru ħafna għalina, bidliet infrastrutturali, bidliet ekonomiċi, bidliet turistiċi. Rajna wkoll il-mentalità mhux biss tagħna tan-naħa t'isfel ta' Malta tinbidel, iżda il-mentalità tal-kumplament tal-Maltin u l-Ħawċin għaliex illum il-ġurnata fejn qabel konna nistkerħu, in-nies kienu jistkerħu n-naħa tagħna, illum jgħidulek kemm nieħu gost niġi għal xi ikla tajba fil-waqt li ngawdu ambjent sabiħ, xi mixja tajba li tieħdok mill-Kalkara, Bormla, l-Isla, il-Birgu u ngawdu f'ambjent sabiħ u arja nadifa bil-baħar madwarna. U komplejt mixja wasalt il-Marsa, Santa Luċija semma il-Ministru aktar qabel il-proġetti li għalina tan-naħa t'isfel ta' Malta dawn fissru ħafna għaliex aħna nafu x'jiġifieri li biex tasal fil-ħin għax-xogħol titlaq siegħa u nofs satejn qabel. Għandna trasport bil-baħar fejn konna nobsru li nistgħu naslu sal-Belt Valletta minn Bormla f'10 minuti fil-waqt li ngawdu sbuħija li l-port tagħna jaf joffri nistgħu naslu
mingħajr ma nħamġu l-arja u nieħdu gost. Il-Marsal Power Station, l-eluq tal-Power Station li tant fissret u ħassret saħħet tan-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta. Dan kollu seta' jsir għaliex Gvern Laburista dejjem kien kommess li iwettaq bidliet. Bidliet mhux biss bil-paroli iżda mill-fatti. Gvern Laburista li wettaq kisbiet li kienu xprunati minn prinċipji soċjali. Min dejjem konna gvern tan-nies u għadu kif qalu koll il-Prim Ministru li nibqgħu il-gvern li jisma' lin-nies u jagħtina eżempju il-Prim Ministru nnifsu. Jien forsi li nafu b'mod aktar personali naf li Robert baqa' l-istess persuna li kien qabel fejn jara in-nies irid imur ikellimhom jisma' minn għandhom u hekk baqa' għaliex anke naraw fit-toroq ma jkunx jekk ma jaqafx isellem u jisma' mant in-nies. U għalhekk il-poplu Malti jibqa' jafda gvernijiet Laburista, Laburisti, Prim Ministri Laburisti, Kabinet Laburisti sabiex imexxuh u jkompli jagħtihom ħajja aħjar. Bidliet pożittivi li sa mill-bidunet gvernijiet tiegħu wieħed għajxin aħjar u kwalità ta' ħajja aħjar lil poplu Malti u Awċi. U tajjeb hawnhekk li nerġa' nfakkar feluq il-100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista li kienu gvernijiet Laburista li taw ukoll is-saħħa b'xejn għal kulħadd. U l-istess kifet fil-qasam edukattiv li llum il-ġurnata nistgħu nifhmu aħjar xi tfisser edukazzjoni b'xejn għal kulħadd, saħħa b'xejn għal kulħadd, welfare state li nistgħu ngħidu konna u għadna lejra tal-kumplament tal-Ewropa għaliex fil-waqt li l-familji tagħna kienu qed jieħdu ħsieb saħħithom għaliex il-żmien kien jippermetti li nibqgħu magħluqin iktar id-dar għaliex din il-pandemija ma kien jaf ħadd xi tfisser u x'sassarraf. Il-gvern tagħna ħaħsieb li fil-waqt li qegħdin id-dar inkomplu ngħixu bl-aqwa mod li nistgħu u ħaseb għal kollox. Edukazzjoni online. Mhix faċli għal-ġenituri li fil-waqt li kienu qegħdin jaħdmu mid-dar rridu jilaħqu mal-lezzjonijiet ta' tfal tagħhom ukoll. Ġifieri hawnhekk nifhmu li iktar li l-post it-tfal iva huwa l-iskola għaliex mhux importanti biss li nitalmu li tfal tagħna jitalmu l-lezzjonijiet u s-suġġetti akademiċi, iżda tfal tagħna għandhom jikbru b'mod san permezz li jiltaqgħu mal-sħabhom, mal-allima, jitalmu kif għandhom jieħdu ħsieb tagħhom infushom fuq kollox f'ambjent aktar diffiċli minn qatt qabel. U dan it-tfal jistgħu jitalmuh billi jitħaltu ma' ħaddieħor. Kien ta' pjaċira li nara l-istudenti diġà jafu x'inhu għaddej madwarna u kienu konxi li għandhom jilbsu l-maskla jaħselu jidejhom spiss jagħmlu sanitizers. Ġifieri dan grazzi wkoll għal ġenituri li fehmu li s-sitwazzjoni tkun aħjar mhux bl-imbuttatura u bl-għajnuna tal-gvern biss iżda taw semhom 100%. U hawn nixtieq nirringrazzja lill-ġenituri kollha li preparaw il-uliedhom sabiex it-tfal tagħna jaffaċċjaw bl-aħjar mod din l-isfida. Kienu gvernijiet Laburisti wkoll li emanċipaw lil-mara u tawa il-vot. Iżda dak huwa passat, il-futur huwa li naraw il-gvern tagħna immexxi mill-Prim Ministru ipoġġi fl-ogħla pożizzjonijiet lin-nisa, mhux bil-paroli biss iżda mill-fatti. Allura m'għandix għalfejn inkompli hawnhekk intawwal nitkellem dwar l-importanza tal-mara fih dan il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista. Iżda kienu gvernijiet Laburisti wkoll li saħħew u ġġieldu għall-ilsien Malti, kienu gvernijiet konna aħna li saħħaħna isem pajjiżna u wassalnieh ma' kull rokna tad-dinja. Sfortunatament mhux kulħadd jaħsibha bħalna, naraw esponenti fil-partit ieħor il-Mezzola li tuża kejl differenti, tkejjel dak li nagħmlu Malta b'mod differenti minn dak li jsir fil-Bulgarija. U issa aħjar għax għandna kap tal-oppożizzjoni li
li jistħijajt li huwa Malti, sfortunatament, imma ma nipretendu xejn differenti minn dik in-naħa. Aħna differenti, aħna nemnu fil-poplu tagħna, nemnu f'pajjiżna, nibqgħu nkunu gvern tan-nies, gvern maqut, gvern li jrid ikompli jara bidliet minkejja il-ġid kollu li qed isir, imma konxi li rridu nkomplu imbidlu u nisimgħu lin-nies. Aħna nibqgħu gvern, partit qrib in-nies u miftuħ għal kulħadd. U l-gvern tagħna jibqa' il-gvern li jrid l-għaqda nazzjonali għalhekk il-poplu Malti u Awċi se jkompli jagħżel il-gvern Laburista sabiex jieħu ħsieb ħajjitna, sabiex ikompli jarana nimxu l-qudiem, niffjorixxu kemm aħna bħala poplu kif ukoll bħala Malta tagħna li tant inħobbu. Grazzi lilek, Ellison. Naddu issa biex nieħdu l-aħħar ftit mistoqsijiet min-naħa tal-udjenza tagħna. Mistoqsija hemmhekk. Bonġu Prim Ministru, għannet nixtieq nirringrazzjak tal-ħidma sewja tiegħek li mhux faċli ta' dal-aħħar żminijiet. Jiena Rodney, noqgħod Berzabuġa, għandi 46, bħala xogħol naħdem segretarju Mater Dei. Riċentament ġifarat il-proġett tal-Community Policing. Dan se jkun ta' serħan ta' moħħ għalina l-residenti ta' Berzabuġa u ċert li mhux se jkun faċli li nixtiequ nkunu nafu jekk din hija xi ħaġa ta' perjodu qasir jew xi ħaġa ta' tul ta' żmien. Grazzi. Grazzi, nieħdu mistoqsija oħra. Nsellimlek, Prim Ministru, jien Johan Xikluna, naħdem ġej mis-settur tal-isports u naħdem bħala manager ma' Sport Malta. Dal-aħħar żminijiet qed naraw ħafna infrastruttura għaddejja fir-rigward ta' sport. Nista' nsemmi speċjalment għal dak kif ngħatat art il-Vallett FC fejn jien bħala technical director tal-klabb kienet tkunu tawġieħ ta' ras għalija biex qabel jibda l-istaġjum minn xhur qabel rrid nara fejn ħanieħu għat-taħriġ il-plejers li jilagħbu mat-tim tal-belt fis-settur taż-żgħar u anke problema kienet fis-settur tal-kbar u di ovvjament ħadd tkun serħan tal-moħħ għax issa jkollhom fejn imorru plus li l-klabb jiffranka wkoll il-flus li jħallas tal-kirjiet. Li nixtieq insaqsik hija issa li il-gvern nefaq ħafna flus jiġifieri f'bini u fi proġetti li għadhom għaddejjin speċjalment ma' Sport Malta. Nixtieq is-serħan tal-moħħ li issa wasalna aħna biex nibdew inġibu riżultati f'dak li qed insemmu kompetizzjoni speċjalment fil-lob tal-pajjiżi żgħar u sport ieħor. Is-serħan tal-moħħ li l-flus li ħajintefqu biex nibdew naraw daw ir-riżultati ġejjin bħalma ġie speċjalment kulħadd ħabb pjaċir dil-ġimgħa jara li t-tim Malti jerbaħ kulħadd kien gburi li aħna Maltin anke min kienet iżomm ma' pajjiż ieħor dil-ġimgħa stess qalilna li kien gburi kien Malti, jiġifieri rridu serħan tal-moħħ aħna biex naraw iżjed riżultati. Grazzi, nieħdu l-aħħar mistoqsija. U nieħu gost nara li qed naqbdu diversi setturi differenti, l-isport u setturi oħra li jtejbu l-kwalità tal-ħajja fejn qabel l-ekonomija kienet priorità llum il-ġurnata parti l-ekonomija wkoll nistgħu nitkellmu fuq setturi li jtejbu l-kwalità ta' ħajja tagħna. L-aħħar mistoqsija. Bonġu Prim Ministru, jien Borġ u Sinjor Ġivelli. Dawn l-aħħar ġranet rajna maskla oħra tal-Partit Nazzjonalista. Din id-darba kien imiss l-Sinjura Mezzola taqala l-maskla. Aħna kollha nafu kemm kienet voċifera u Malta biex titkellem fuq ir-rule of law. Dan għamlitu anke fil-fora Ewropej u ma kien hemmx ċans wieħed li ma ħaditux biex tpoġġi l-Malta f'del ikraħ. Ma dan għandikun issa din il-kruċjata rule of law donna daw l-aħħar jimnesieta meta ġiet biex tatwa l-istess prinċipju fuq il-Bulgarija. Mhux tant nesieta, anke kienet kruċjali fl-Standing Committee
biex ittaffi il-konsegwenzi li seta kella l-Bulgarija u minn din il-mozzjoni. Fil-fatt anki waslet biex qalet li il-protesti fil-Bulgarija qed jiġu finanzjati minn boss tal-gambling. Parti minn il-mozzjoni kellha tirtira mill-mħabba il-kritika qawwija li kellha mill-ċittadini Bulgari stess. Allura ngħid Sur Prim Ministru, dan mhux każ klassiku ta' double standards. Grazzi. Grazzi, Prim Ministru. Johan, tista' tgħid illi inti gburi f'pajjiżek, ma d-domanda tkun jekk intix verament gburi f'pajjiżek. Aħna m'hemmx dubju jekk hemm karatteristika li tiddistingwina hija li nħobbu l-pajjiżna. U gburin pajjiżna, u tkun gburi pajjiżek biex f'dal mument nista' nassigurakom kif qalin daw l-aħħar xhur kienu jfissru litteralment li int ma jistax ikollok minuta li ma tkunx iffukat fiha. Minuta, f'ġurnata. U nista' ngħid mill-esperjenza li għaddejt minnha partikolarment minn Marzu li għadda. Minn Jannar imma iżjed minn Marzu li għadda. Li trid tkun iffukat kontinwament u tara li ma tagħmel żbalji. Żball wieħed għandek il-ħajja tan-nies fin-nofs. Żball wieħed għandek il-jobs tan-nies fin-nofs. M'għandekx sitwazzjonijiet normali, imma jekk tkun tħobb il-pajjiżek u tkun dedikat u jkollok din l-ambizzjoni li għandna kull wieħed u waħda minnha li waslu il-vapur fejn nixtiequ. U li ngħidu li fl-iktar jien nemmen dan huwa l-iktar mument diffiċli għal pajjiżna li qatt għaddejna minnu. Għandna l-privileġġ, għandi l-privileġġ li jien il-Prim Ministru tal-pajjiż f'dan il-mument. Ġieli saqsewna qalu li ma jiddispjaċikx li dħalt tal-kariga, bil-kontra, gburi li dħalt tal din il-kariga. U gburi li fdat bil-privileġġ minn nies li nigwida l-pajjiż f'dik li hija xogħol, għajxien, saħħa. Dak huwa dak il-privileġġ li jkollok f'dal-momenti verament tħossok gburi. U se niġi għall-ewwel domanda tiegħek, Rodney, il-community policing. Xi ħaġa li dejjem hemmint fiha l-Kummissarju tal-Pulizija li minn hawnhekk insellimlu għall-ħidma tiegħu jemmen fiha li inti trid timmobilizza l-pulizija fit-toroq. Fl-assess irid ikun hemm il-preżenza, imma prinċipalment il-pulizija jridu jagħmlu l-patrolling fit-toroq. Nidejniha mhux se tkun xi ħaġa ta' ġranet, bil-kontra, hija xi ħaġa li hija permanenti u li tiġi mwessa li żjed lokalitajiet. Lanqas kellna dubju li se taħdem, ma konniex nafu li taħdem b'tant suċċess iżda. U turik x'għandhom bżonn in-nies li inti għandek isserħan il-moħħ, partikolarment ferjas, fejn għandhom pressjonijiet addizzjonali fosthom bir-Żebbuġa, hemm pressures addizzjonali, mela hemmhekk inti trid toħloq iżjed miżuri biex tagħti serħan il-moħħ lin-nies. Għaliex għandu jkun hemm xi ħadd minn Bir-Żebbuġa li jew mill-Ħamrun, jew minn San Pawl il-Baħar jew erjas oħrajn li ma jħossx is-serħan il-moħħ li jista' joħroġ mid-dar tiegħu b'mod safe. Dik xi ħaġa li mhux lest li naċċetta. Il-bażiku qed nitkellmu aħna pajjiżna magħruf għas-sens ta' sigurtà li joffri. U hekk se nibqgħu nagħmlu u l-community policing kruċjali f'dan l-aspett, preżenza ta' aktar forzi tal-ordni fit-toroq. Il-bażiku. Is-iktar u iktar għaliex il-forzi tal-ordni tagħna u awtoritajiet oħrajn fosthom tas-saħħa l-MTA għandhom ix-xogħol addizzjonali li jaraw li l-miżuri illi għandna bħalissa biex nilqgħu u nikkontrollaw il-pandemija irridu jaraw li hemm l-infurzar tagħhom. L-infurzar mhux se jkun wieħed kosmetiku jew artifiċjali. L-infurzar kien f'dal aħħar ġimgħat wieħed serju nhar il-ġimgħa ħabbarna li se nżidu dak l-infurzar. Hekk ġara f'dan il-weekend diġà inħass li nżdied l-infurzar u hekk se jibqa' jiġri. Hekk se jibqa' jiġri. Dan huwa dover li għandna lejn in-nies u huwa dover li bil-fatti se nibqgħu inwettquh. U ħaniġi għad-domanda tiegħek jew issa. Jew temmen jew ma temminx fl-importanza tal-isports għall-iżvilupp f'pajjiżna, l-iżvilupp soċjali, kruċjali l-isports.
ta' kemm hija kruċjali l-edukazzjoni u l-isports. Anzi, laqqas niddistingwi bejniethom għax nemmen li tista' taqgħadhom flimkien. Kulħadd minn verament iħobb il-pajjiżu ftaħar ħassu gburi bir-rebħa internazzjonali, fl-logħba internazzjonali li għadu kif kellna minn futbol. Insellem il-MFA għal ħidma kbira li qiegħda tagħmel. Laqat kontinwi magħhom jagħtuna idejat li huma verament tajbin, imma hemmhekk ukoll turi s-serjetà tal-gvern. U qatt ma liqalijin, mhux bil-paroli, x'għandna proġetti għall-isports, dik hija d-domanda. Nsemmi tnejn minn diversi. Il-pixxina Kottonera, il-pixxina Fawdex, l-infrastruttura li qed inħejju għall-lob tal-pajjiżi żgħar għas-sena 2023 ħankomplu nirbħu, għandna target li huwa ċar, Kumitat Olimpiku ltqajt magħhom għaluli x'inhu huwa t-target u hemm irridu mmorru. Target ċar u nilħquh. Imma għax nemnu fl-importanza tal-isports f'pajjiżna. Il-kunċett tal-kommerċjalizzazzjoni tal-isports. Jew ħansemma l-allokazzjoni tal-art li tajna l-belt ilha tiġi mwiegħda għamilniha. Tal-għajnija deċiżjoni ta' kabinett approvata imxejna. L-istess nkunu qed nagħmlu ma' entitajiet sportivi oħrajn. Imma l-kunċett issa ftit differenti tal-kummerċjalizzazzjoni tal-sports facilities. Ħloqna qegħdin noħolqu framework ta' kif isir hemm il-liġi li diġà tirregola, frameworks addizzjonali biex ikollna governanza tajba, imma li naraw ukoll mbagħad illi l-assoċjazzjonijiet li jibbenefikaw minn sports commercialization, futbol fost oħrajn, ikollhom riżorsi biżżejjed biex jagħmlu l-mudell tagħhom wieħed sostenibbli u allura hemmhekk il-parti kummerċjali, imma mbagħad li niżguraw ukoll li dak li jidħol mill-attività kummerċjali kompli jiġi investit fiż-żgħażagħ tagħna biex it-talent li għandna f'pajjiż għandna talent enormi taż-żgħażagħ tagħna illi nkomplu ninvestu fih bis-saħħa. Stephen, id-domanda tiegħek jekk hux każ ta' double standards, jien ngħidu hija ipokrezija. Illi jkollok esponenti ewlenin fil-Partit Nazzjonalista li tant kienu voċiferi fl-attakk tagħhom fuq pajjiżna, fuq saltna ta' dritt, u għamlulna l-ħsara. Ara xi ħadd jaħseb li m'għamlulniex ħsara, għamlulna ħsara internazzjonalment. Gburi li dik il-ħsara f'dawn l-aħħar xhur reġgħinija lura. Dil-ġimgħa kelli privileġġ illi attendejt il-Kunsill Ewropew u kellna laqgħat separati fil-familja politika tagħna u kumment li għamel f'diskors tiegħu il-Viċi President Anzjan tal-Kummissjoni Ewropea illi beda jitkellem fuq kwistjonijiet ta' saltna ta' dritt għaliex din hija tema importanti ħafna f'livell Ewropew, Mirjam tista' tikkonferma, tema importanti ħafna anka fil-mod kif jiġi minn fuq il-budget għas-7 snin li ġejjin. U wera id-diżappunt tiegħu għaliex numru ta' pajjiżi qed jirreżistu l-kunċett ta' saltna ta' dritt bħala wieħed mill-kriterji ewlenin kif biex jitqasmu l-fondi. U kumment li qal kien, għallhom nifhem li hija painful illi inti issaħħaħ is-saltna ta' dritt. Ħarsu lejn Malta x'għamlet imma. Dak kien il-kumment, għallhom ħarsu lejn Malta x'għamlet. Min persuna li ftit ta' xurilu kien kritiku tagħna. U llum jiġi ħdejja u jgħidli keep up your fantastic job. Dawk il-bidliet li għamilna. Dawk. U dik hija r-reputazzjoni llum illi qed jerġa' jirnexxilna nibnu għal pajjiżna. Minkejja l-ħsara nagħmel ħadd ieħor u jien nistaqsi għax dejjem tajt ftit benefiċċju tad-dubju għadd imma kienu ġenwini forsi fil-kritika li bdew jagħmlu lil pajjiżna fil-ħsara dawn l-esponenti ewlenin fuq is-saltna ta' dritt. Imma met inti għandek sitwazzjoni fil-Bulgarija li fuq saltna ta' dritt qed nitkellmu hawnhekk m'hemmx wieħed jara, u fuq ksur serjissimu tas-saltna ta' dritt. Ikollok lill-istess esponenti ewlenija tal-Partit Nazzjonalista li fuq pajjiżha ħadet pożizzjoni ħsara u qalet għax imma jien għandi l-obbligu, meta ġejna fuq il-Bulgarija fuq l-istess suġġett qalbet id-diska, ipproteġietom.
kontra dak li l-poplu Bulgaru ried. U raġuni ovvja. Għax mill-istess familja politika. ċara. Jiġifieri, labet lill-pajjiża mal-familja politika tagħha. Il-prioritajiet, dawk huma l-prioritajiet. Fejn hija l-ewwel priorità lina li nipproteġu u nsaħħu isem pajjiżna. Id-domanda ma f'dan kollu x'għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Baxxa rasu illi l-Bulgarija tiġi protetta u l-Malta tkompli ssir l-ħsara. Dak il-kwalitajiet li għandu l-kap tal-Partit Nazzjonalista li jiddeċiedi li ma jiddeċidix. Li jħalli lilu nnifsu li jiġi mmexxi minn nies ta' madwaru. Li ma jieħux pożizzjoni u jgħid jien inħalli t-tajjeb jigwidani, dak li hu tajjeb is-sewwa. U dawk il-karatteristiċi li jiddistingwu mexxej minn ieħor. Li inti d-deċiżjonijiet li inti tkun konvint li huma s-sewwa għat-tajjeb toħodhom. U mhux li tħalli lilek innifsek tiġi mmexxi minn ta' madwarek. Dak jagħtik l-awtentiċità biex tmexxi. L-onestà. Il-kwalitajiet ta' mexxej. Sfortunatament qegħdin naraw sitwazzjoni fej għandna oppożizzjoni li nixtieq verament illi qed tiġbed ħabel wieħed magħna f'dan il-mument. Imma li terġa' tara f'din l-ipokrezija illi tipprova minn pandemija tieħu vantaġġ misna milna bħalhom f'dawn l-aħħar xhur. U flok ħadna d-deċiżjonijiet waħda wara waħda minn Marzu. Dħalna f'kontest tal-leadership u ħallejna l-pajjiż għarrieħu. Immaġinaw, kieku f'Marzu, April, Mejju, aħna ħadna deċiżjoni li mmorru jew għal kontest intern, u mbagħad noqogħdu niġġieldu bejnietna, noqogħdu nagħtu bejnietna u nħallu l-pajjiż għarrieħu. Aħna konna gvern li fl-iktar mumenti diffiċli ta' kuljum ħadna deċiżjoni waħda wara waħda biex inżommu il-pajjiż miexi l-qudiem. Laqqas li jibqa' wieqaf fejn hu l-pajjiż li jibqa' miexi l-qudiem. Li jibqa' miexi l-qudiem u rnexxielna u gburi li rnexxielna. U x-xhur li ġejjin fil-waqt li ħafna din jantiċipaw li jkunu diffiċli mill-aspett tal-pandemija u jista' jkun li jkunu diffiċli. Se nibqgħu nuru kemm se nħallu xejn jaqtalna qalbna, xejn. Illum għandna l-vantaġġ tal-esperjenza, nafu x'jaħdem, nafu x'ma jaħdimx. Fuq aspett ekonomiku rejna kemm aħna verament il-gvern li għandu l-kwalitajiet kollha biex imexxi lil dan il-pajjiż fuq livell ta' kontroll tal-pandemija l-istess. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar il-Parti Soċjali nibqgħu iffukati fuq il-Parti Soċjali, governanza tajba wkoll, naqdu daw l-elementi kollha flimkien li fuq kollox iżda nibqgħu viċin in-nies. Li nibqgħu viċin in-nies. U ma nkunux insensittivi, ma nistgħux aħna nkunu insensittivi għal xi ħadd li tilef ħajtu waqt li kien infettat bil-COVID. Għal familjari tiegħu. Kellux 90 sena, kellux 95 sena. Ma nistgħux nkunu insensittivi. Jien jiddispjaċini għal kull persuna, għal kull familjari ta' persuni li tilfu ħajjithom f'daw l-aħħar xhur. Sinċerament jiddispjaċini u hekk irridu nibqgħu nkunu solidali ma' xulxin, da' sens tal-solidarjetà, ta' soċjetà li tipproteġi lil xulxin, nipproteġu l-xulxin irridu f'dan il-moment. F'dak li huwa xogħol, f'dak li huwa saħħa, fl-iżvilupp soċjali, fl-iżvilupp edukattiv ta' tfal tagħna, soċjetà maquda flimkien kumpatta, sens ta' mħabba lejn xulxin, li nħobbu lil xulxin. Mhux nippruvaw nagħmlu l-ħsara minn taħt il-xulxin. L-ħsara qatt ma twassal imkien. Il-ħsara tissarraf fiktar ħsara. Il-ġid jissarraf fiktar ġid. Dan hu gvern li joħloq il-ġid għal pajjiżna. U għal daqstant u nagħlaq fuq din it-tema saqajna mal-art insew in-numri, insew l-istatistika ta' surveys. Importanti għax importanti li nkunu nafu li għandna l-fiduċja tan-nies warajna li natimlina b'ħafna kuraġġ biex nibqgħu naħdmu, imma saqajna mal-art. Saqajna mal-art. Importanti li nibqgħu aħna għandna alleat bħala partit politiku, alleat wieħed biss f'dan il-pajjiż, anzi tnejn. In-nies,
iż-żgħir, il-batut, il-fqir, in-nies mod ġenerali u l-komunità kummerċjali li jafdawna mill-bqija nibqgħu dejjem l-underdogs aħna. Imma bin-nies warajna, bil-komunità kummerċjali warajna u mhux warajna b'kombinazzjoni għax jafu li fil-momenti diffiċli konna warajhom biex nipproteġu l-businesses tagħhom, il-ħwienet, l-istabbilimenti kummerċjali, l-fabriki, l-impjiegi, ix-xogħol, is-saħħa. Dan kien il-gvern li fil-moment ta' diffikultà wera kemm verament iħobb lill-pajjiż u kemm se nibqgħu naħdmu biex immexxu l qudiem l-interessi tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Grazzi Prim Ministru, grazzi il-Ministru Ian Borch u Ellison tal-li kontu magħna llum bekk wasalna fit-tmiem ta' attività oħra mtella mill-Partit Laburista. Grazzi lilkom li għattu magħna hawnhekk fl-Imdina kif ukoll lilkom li kontu qed issegwuna minn ġodjarkom. Aħna nerġgħu nkunu magħkom b'attivitajiet oħra fil-ġimgħat li ġejjin sadattant nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Grazzi.